Inselmilkom, mill-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina nilqakom għall-liturġija tal-Fġieli tal-Għid immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. It-tridu tal-Għid jilħaq il-qofol tiegħu illejla hekk kif flimkien se niċċelebraw ir-rebħa ta' Sidna Ġesu Kristu fuq il-mewt, ir-rebħa fuq id-dlam u s-salvazzjoni tagħna. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kom. Ħuti jeżiż f'dan il-lejl qaddis li fih Sidna Ġesu Kristu għadda mill-mewt tal-ħajja. Il-Knisja tistieden lill-ulieda kollha imxerda mad-dinja biex jinġabru ħalli jisru u jitolbu flimkien. Jekk il-għajt tal-mulej infakruh bis-smieħ tal-kelma ta' Alla u biċ-ċelebrazzjoni tal-misteri tiegħu, aħna nimtlew bit-tama li nissieħbu ma' Kristu fir-reb tiegħu fuq il-mewt u li ngħixu miegħu f'Alla. Nitolbu. U Alla li permezz ta' ibnek xħett lil fil-fidili tiegħek in-nar u d-dija tiegħek. Qaddes in-nar ġdid u għatina li f'din il-festa tal-Għid nitħeġġu b'xewqat qaddisa biex iseħħilna naslu b'qalb safja fis-sema għal festa bla tmiem fid-dawl tiegħek ta' dejjem bi Kristu Sidna. Kristu il-bieraħ u llum. Il-bidu u tmiem. L-alfa. U l-omega. Tiegħu iż-żminijiet.
u l-eternità. Lilu kull glorja u seta għal dejjem ta' dejjem. Bil-pjagi tiegħu għaddisa. U glorjużi. Li ħarisna. U jżomna Kristu l-mulej. Amen. Id-dawl ta' Kristu li qam glorjus mill-imwiet, mill-qlub u l-fema tagħna ikeċċi dlamijiet.
Id ta Christu. Id ta Christu. Id ta Christu. Il-mulej jkun fommok u f'qalbek biex ix-xandar kif jixraq it-tħabbira imqazza tal-għajt fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.
Jifirħu l-tajja tal-anġli fis-sema, jifirħu l-qaddejja tal-Alla. Ħaddoq it-tromba fis-salvazzjoni tagħna u tħabbar ir-rebħa tas-Sultan kbir. Tifraħ ukoll l-art mimlija b'dan id-dawl tal-aġeb u fid-dija tas-Sultan ta' dejjem. Ħajara fil-ħolqien kollu li hu ħeles mid-dlamiet li ħakmu. Tifraħ ukoll omna l-Knisja mqazza kollha mżejna bid-dija ta' dawlek sabiħ. U ħajidwu l-ħitan ta' dan it-tempju blajja ta' fer ta' poplu miġbur fih. U intom ħuti eżis l-inġbartu għan fid-dinja tal-aġeb ta' din il-mixela qaddisa. Nitlobkom biex flimkien miegħi insejħu fuqna ħnina ta' Alla li jista' kollox. U bħalma hu li bla ma jistħoqli oġbu jilqani fl-ordni ta' djakni. Ekku kol issa jimlini bid-dawl tijaw, ħantem sal-aħħar it-tifħir ta' dan il-blandu. Il-mulej ma'kom u miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq, Nerfawhom lejn il-mulej, niżuħar l-mulej Alla tagħna. hekk sewwaw xira. Sewaw xira tas-sew li b'qalbna u ruħna kollha. Nerfaw leħinna biex infaħru l-Alla li ma jidirx. Il-Missier li jista' kollox u l-Sidna Ġesu Kristu ibnu l-waħdini. U ħalla salina l-Missier etern, id-dejn li kien għamel Adam. U bid-dem aziz tijawx li xerret għalina. Ħassar il-kidba tal-kundanna li ħada fil-bidu. Araw edin namlu l-festa tal-ajt, meta nqatel dak il-ħaru veru, li demmu jikkonsagra l-bibien tal-fidili. Dan huwa l-lejl li fih żmien ilu intħriġ lill-missirietna u li Iżrael mill-Eġittu. U għaddejthom fl-imxif tal-baħar tal-qasab. Dan mela huwa l-lejl li fih tkeċċew id-dlamijiet ta' tnubietna permezz tal-kolonna ta' nar. Dan huwa l-lejl li fih fid-dinja kollha min jemmen fi Kristu iqaċċat kull rabta ħażina. Jeħles mid-dlamijiet ta' dnubietu, jikseb il-grazzja u jissieħeb mal-qaddisi. Dan huwa l-lejl li fih Kristu eret il-jasar tal-mewt
u qam rebbieħ fuq is-seta tal-ħażen. Xi ħniena tal-aġeb oġbok turi mana, xi mħabba żalima bħala, biex tajt lill-ibnek stressa l-mewt, ħalli tifdil il-min kien jirsir. Kem tassew ma setax inħarab id-dnub ta' Adam, biex tħassar bil-mewt ta' Kristu. Xi ħtija ħinja kienet, la darba sħaq ilna fedej kbir bħal dan. Jalla mela bil-misteru ta' dan il-lejl qaddis, jinqeret il-ħażen titnaddaf kull ħtija, jissaffa kull min waqa' fid-dnub u jimtela bil-fer kull min mniekket. X'lejl ta' bil-ħaq ħini, meta l-ħwejjeġ tas-sema jinaqdu ma tal-art, dak li hu tal-ama dak li hu tal-bniedem. Bratta ħajra l-grazzja ta' dan il-lejl, il-qamela missier qaddis. L-offerta solenni ta' dan il-blandun mamul mix-xema ta' naħal. Din l-offerta qed tagħmililek il-Knisja mqazza permezz tal-ministri tagħha bħala sagrifiċċju ta' tifħir ta' filgħaxija. Għalhekk mulejn nitolbuk biex dan il-blandun ikkonsagrat fġieħ ismek, jibqa' jeqret sal-aħħar bla qiegħda id-dlamijiet ta' dan il-lejl. Inti jilqgħu bħala fwieħa ħelwa quddiemek, ħajsir ħaġa waħda ma' dawl tas-sema. Jalla l-kewkba ta' filgħodu x'in jisbaħ issibu għadu jaqbad. Dik il-kewkba li qatt ma tgħib, jiġifieri Kristu ibnek, li meta qam mill-imwiet xerret id-dawl u slim fuq il-bnedmin kollha. U issa jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħuti eżis, aħna tajna bidu solenni għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-lejl qaddis. Ejjew issa ninġabru f'qalbna ħalli nisemgħu il-kelma ta' Alla. Nindawru ħsibijietna fuq dak kollu li fl-imoddi Alla għamel biex isalva lill-poplu tiegħu. U kif l-aħħar batinna lill-ibnu biex jifdina. U nitolbu biex dan l-emil ta' salvazzjoni li hu l-misteru tal-għajt tagħna Alla jwaslu sal-aħħar, sal-fidwa sħiħa. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-ard. U kienet l-art ta' ħwit u baħ. U d-dlam kien fuq wiċċ l-abissi. U fuq wiċċ l-ibħra kien jittajjar l-ispirtu ta' Alla. U qal Alla, ħajkun id-dawl. U d-dawl sar. U ra Alla d-dawl li kien tajjeb.
U Alla firet id-dawl midlam. U d-dawl Alla semmih jum. U dlam sejjaħlu lejl. U dalam u sebaħ l-ewwel jum. U qal Alla, ħajkun hemm medda f'nofs l-ilmijiet u tifret ilma minn ilma. U Alla għamel il-medda u firet l-ilma ta' taħt il-medda mill-ilma ta' fuq il-medda. U hekk sar. U l-medda Alla semmija sema. U dalam u sebaħ it-tieni jum. U qal Alla, ħajinġamgħu naħa waħda l-ilmijiet ta' taħt is-sema u jidher l-inxif. U hekk sar. U sejjaħ Alla l-inxif art. U l-ġemma tal-ilma sejħilha baħar. U Alla ra li kollox kien tajjeb. U qal Alla, ħatnibbet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija, siġar li jagħmlu l-frod biż-żerrija ġo fih skont għamliethom fuq l-art. U hekk sar. U nibtet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija skont għamlietu, u siġar jagħmlu l-frod biż-żarrija skont għamlietu. U ra Alla li kien tajjeb. U dalam u sebaħ it-tielet jum. U qal Alla, ħajkun hemm imnariet fil-firxa tas-sema biex jifirdu il-jum mill-lejl u jkunu sinjali għat-qassim ta' żminijiet, tal-jiem u ta' snin. U jkun hemm imnariet fil-firxa tas-sema biex idawlu l-art. U hekk sar. U għamel Alla żewġ imnariet il-kbar, l-imnara l-kbira biex triġi l-jum u l-imnara żgħira biex triġi l-lejl u l-kwiekeb. U Alla qiegħdhom fil-firxa tas-sema biex jiddu fuq l-art u jriġu l-jum u l-lejl u jifirdu d-dawl midlam. U Alla ra li kien tajjeb. U dalam u sebaħ ir-raba' jum. U qal Alla, jiżet l-ilma b'kotra ta' ħlejjaq ħajjin u jittajru tjur fuq l-art fil-wesa ta' smewiet. U Alla ħalaq il-ħut il-kbir u l-annimali kollha li jitkaxkru li bihom miżawt l-ilma skont ġenshom u t-tajr bil-ġwienaħ skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. U berikom Alla u qalilhom, weldu u oktru u mlew l-ilma tal-ibħra u joktor it-tajr fuq l-art. U dalam u sebaħ il-5 jum. U qal Alla, ħatnissel l-art ħlejjaq ħajja skont ġenshom, bejjem tad-dar, annimali li jitkaxkru u bejjem selvaġġi skont ġenshom. U hekk sar. U għamel Alla l-bejjem selvaġġi skont ġenshom u l-bejjem tad-dar skont ġenshom u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. U qal Alla, ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijietu, fuq xbijat Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U berikom Alla u qalilhom, nislu u oktru u mlew l-art u aħkmuha u saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw, jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art u s-siġar kollha li jagħmlu l-frod biż-żerrija. Dawn kollha jkunu għall-għajxin tagħkom. U l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u l-ħlejjaq kollu li jitkaxkru fl-art li fihom nifs il-ħajja, nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għajxin tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel u ara kollox kien tajjeb ħafna. U dalam u sebaħ is-6 jum.
U hekk tlestew is-sema u l-art bit-tamir kollu tagħhom. U fis-seba' jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel. U waqaf fis-seba' jum ix-xogħol tiegħu li kien għamel. Il-kelma tal-mulej. Sewwa il-kelma tal-mulej. Kollox bil-fedeltà huwa għamel. Huwa jħobb id-dritt u s-sewwa bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. It-tieba tal-mulej mimlija l-art. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Bil-kelma tal-mulej saru smewwiet. U b'nifs fommu it-tiżjin kollu tagħhom bħal fġarra lil mi jiġġabar u l-ibħra l-kbar f'imħażen. It-tieba tal-mulej mimlija l-art. It-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ħin il-ġens lil-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li huwa għażel birtu. Mill-għoli ta' smewwiet iħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha. It-tieba tal-mulej mimlija l-art. It-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun mulej, it-tieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. It-tieba tal-mulej mimlija l-art. It-tieba tal-mulej mimlija l-art. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox. Inti tqassam bordni tal-għaġeb l-emejjel kollha tiegħek. Għamel li l-mifdijin tiegħek jifhmu li l-ħolqien fil-bidu tad-dinja ma kienx emil aqwa u akbar minn dak li seħħ fil-milja ta' żminijiet bis-sagrifiċċju tal-ħaruf tal-għajt tagħna li hu Kristu li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Mosè: għax issejjaħ lili, għajtillu li Iżrael jerfgħu it-tinet tagħhom u jitilqu. U int qolli l-ħatar tiegħek u mitt idejk fuq il-baħar u oforqu. U li Iżrael imbagħad jaqsmu fin-nixef f'nofs il-baħar. U wara jiena nwebbes il-qalb tal-Eġizzjani biex jgħaddu warajkom u nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn u l-eżerċitu tiegħu kollu, bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U imbagħad ikunu jafu l-Eġizzjani li jiena l-mulej meta nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn, bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U imbagħad l-anġlu ta' Alla li kien miexi quddiem it-tinet ta' Iżrael telaq u mar warajhom. U l-kolonna ta' sħab minn quddiemhom marret għadet warajhom. U ġiet bejn it-tinet tal-Eġizzjani u it-tinet ta' Iżrael. Kien hemm sħaba u dlam u għadda l-lejl bla ma ħadd
minnhom seta' jersaq wieħed lejn l-ieħor. Mosè mett idu fuq il-baħar u l-mulej reġġa' lura il-baħar brijħ qawwi mill-lvant matul il-lejl kollu. Il-baħar ix-xotta u l-ilmijiet inferqu u imbagħad uriet Iżrael daħlu fin-niexef nofs il-baħar. L-ilmijiet kienu għalihom qishom ħitan fuq il-lemin u fuq ix-xelluk. L-Eġizzjani marru warahom u daħlu f'nofs il-baħar. Iż-żwiemel kollha tal-Fargħun, il-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Fis-sara ta' filgħodu, il-mulej kien ġol kolonna tan-nar u sħaba xeħed ħarsa fuq it-tinet tal-Eġizzjani u ħarbathom. U xekkel ir-roti tagħhom bit-tbatija li setgħu imexxuhom. U imbagħad l-Eġizzjani bdew jgħidu: ħa naħarbu minn quddiem Iżrael għaliex il-mulej qiegħed jiġġieled kontra l-Eġizzjani. Il-mulej qal lil Mosè: mitt idejk fuq il-baħar u l-ilma jerġa' lura fuq l-Eġizzjani bil-karrijiet u r-rikkieba tagħhom. U Mosè mett idu fuq il-baħar u ma' żbieħ il-jum il-baħar reġa' lura fejn kien qabel u l-Eġizzjani huma jaħarbu sabu ruhom fih. Hekk il-mulej gerbibhom f'nofs l-ilma. L-ilmijiet reġgħu lura u għarqu l-karrijiet u r-rikkieba tal-eżerċitu kollu tal-Fargħun li kienu ġejjin warahom fil-baħar. Anqas wieħed ma baqa' minnhom. U wlied Iżrael għaddew fin-niexef nofs il-baħar u l-ilmijiet kienu għalihom bħal ħitan, wieħed fuq il-lemin u wieħed fuq ix-xelluk. Dakinhar il-mulej salva lill-Iżrael min id l-Eġizzjani u Iżrael ra l-Eġizzjani mejta fuq xatt il-baħar. Ra Iżrael kull ma għamel il-mulej lill-Eġizzjani bil-qawwa ta' driju. U beża l-poplu mill-mulej u emmen fil-mulej u f'Mosè il-qaddej tiegħu. Imbagħad Mosè flimkien ma' wlied Iżrael għannu dil-għanja lill-mulej u qalu: nanni lill-mulej għax tkabbar bisħieħ, żwiemel u rikkieba waddabhom fil-baħar, qawwieti u għanjiet il-mulej għalija sar is-salvazzjoni. Dan huwa Alla tiegħi u lilu nfaħħar, Alla ta' missieri u lilu nolli. Il-mulej gwerrier Jahwe ismu, l-imriekeb tal-Fargħun u qawwietu tefaħħom fil-baħar, l-aħjar fost il-gwerriera tiegħu f'baħar il-qasab għarraqhom. Belaħħom l-irdum bħal ġebla niżlu fil-qiegħ, lemintek mulej issebħet fil-qawwa, lemintek mulej tfarrak il-għadu.
Lil-poplu tiegħek int waslu u tħawlu fuq il-muntanja il-wirt tiegħek. L-imkien mulej li inti għamiltu għamartek, il-maqdes Sidi li ħejjew idejk. Il-mulej saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu. U Alla aħna għandna nħossu sal-lum il-qawwa tal-ġubiet tiegħek tal-imoddi. Għax dak li l-eminija setana tiegħek għamlet ma' poplu wieħed meta ħlistu mill-jasar tal-Farawn. Issa qiegħed tagħmlu għas-salvazzjoni tal-ġnus bl-ilma ta' tnissil ġdid fil-Mawdija. Għamel il-bnedmin kollha tad-dinja jingħaqdu ħaġa waħda ma' wlied Abraham u jiksbu d-dinjità sħiħa tal-poplu li int għażilt għalik. Bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej, intom li bikom il-għaġġ ejjew għall-ilma. Intom il-koll li m'għandkomx flus, ejjew ixtru u kulu b'xejn, imbit u ħalib bla ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma jxebbax. Issimgħu minni u tieklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel bnin. Għatuni widen u wersqu lejja. Issimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu l-favuri mweda lil David. Ara, jiena qed xut fost il-ġnus, prinċep u leġislatur fuq il-popli. Int ġens li ma tafx bih is-sejjaħ, ġnus li ma jafukx jiġru lejk, minħabba fil-mulej Alla tiegħek, il-Qaddis ta' Iżrael, għaliex lilek żejjen bil-ġieħ. Fittxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femtu. Ħajerġa' lura għand il-mulej u jħenna lih, għand Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femiet tiegħi mhumiex femietkom, it-triqat tiegħi mhumiex triqatkom, oraklu tal-mulej. Għax daqskemm huma ola smewiet mill-art, daqshekk ieħor huma triqati il fuq minn triqatkom u l-femiet tiegħi mill-femiet tagħkom. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewiet u ma jerġgħux lura mnejn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerriegħa lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol, hekk jiġri minn kelmti. Hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li joġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Ara, Alla s-salvazzjoni tiegħi, jiena nitma' u ma jkollix minn xiex nibża, għax qawwieti u għanieti u l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom
intom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Roddu ħajr lil mulej sejħu ismu, għarfu lil ġinus bl-emejjel tiegħu, xandru li ismu huwa fil-għoli. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Għannu lil-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar. Ħajkun dan magħruf f'mal-art kollha. Aqbżu bil-ferħ, għannu intom li tagħmru f'Sion, għax kbir u f'nofsok il-Qaddis ta' Iżrael. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti waħdek it-tama tad-dinja. Fom il-profeti tiegħek inti ħabbart minn qabel il-misteri li seħħu fi żminijietna. Ħares lejna bisliem u qawwi x-xewqat tal-poplu tiegħek. Għaliex ħadd mill-fidili tiegħek ma jista' jimxi l-qudiem fit-tajjeb jekk ma tkunx inti stess li tnebħu. Bi Kristu Sidna. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla inti ddawwal dan il-lejl qaddis bis-sebħ tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Għajjem fil-Knisja tiegħek l-ispirtu tal-adozzjoni biex aħna niġġeddu fir-ruħ u fil-ġisem u naqduk b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ma tafux li aħna l-kol li tammidna fi Kristu Ġesu, tammidna fil-mewt tiegħu? Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-Mammudija, sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk ninaqdu miegħu fil-qawmin tiegħu mill-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna issallab miegħu biex jinqeret dan il-ġisem tad-dnub, sabiex ma nkunux aktar il-sira tad-dnub. Min imut jeħles mid-dnub. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemmnu wkoll li qed ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt m'għadix taħkem fuqu, u li miet darba għal dejjem għad-dnub u issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub, iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Missier, nwassallek l-aħbar it-tajba tal-Alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
tal-mulej il-fuq merfuqa, il-leminija tal-mulej għamlet wejjeġ taħila. Ma nmutx imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan ħaġa tal-aġeb f'għajnejna. Il-mulej ma'kom. Arim l-Evanġelju skont San Mark. Meta għadda s-sibt, Marija ta' Magdala, Marija Ġagbu u Salomi xtraw xi fwejjaħ biex imorru jidilku l-ġisem ta' Ġesu bihom. U kmieni ħafna fl-ewwel jum tal-ġimgħa kif telet ix-xemx marru ħdejn il-qabar. U bdew jgħidu lil xulxin, min se jgerbilna il-ġebla mid-daħla tal-qabar. Iżda meta ħarsu, raw li l-ġebla kienet imresqa fil-ġemp. Kienet ġebla kbira ħafna. Daħlu fil-qabar u raw żagħżugħ bil-qiegħda in-naħa tal-lemin, liebes libsa bajda u nħażdu. Imma hu qalilhom xejn la tinħażdu, qegħdin tfittxu lil Ġesu ta' Nażaret li kien imsallab. Qam mill-mewt, mhuwiex hawn. Araw il-post fejn qiegħed qegħduh. Imma morru għejdu lid-dixxipli tiegħu u lil Pietru li hu sejjer fil-Galilija qabilkom. Taraw hemmhekk kif kien qalilkom. Il-kelma tal-mulej. Min se jgerbilna l-ġebla mid-daħla tal-qabar? Din hija domanda li llum fil-kuntest tal-pandemija nagħmluha b'modi differenti. Min se jgerbilna l-ġebla mid-daħla tal-qabar li ċ-ċirkustanzi donnom poġġewna fih. Restrizzjonijiet, għeluq, lockdowns, ansjetà, tih il-qalb għal-futur, imwiet, mart.
Donnu din il-pandemija li ila mana sena u iżjed saret il-qabar tagħna. Min se jgerbilna l-ġebla mid-daħla tal-qabar? Illum aħna l-insara niċċelebraw il-fidi f'Ġesu li miet u rxoxta. Meta ħarsu dawk in-nisa twajba, Marja ta' Magdala, Marja Ġagbu u Salome, meta ħarsu raw li l-ġebla kienet imresqa fil-ġemb. Kienet ġebla kbira ħafna. Bħalhuma kbar ħafna id-diffikultajiet li qegħdin naffaċċaw. L-isfidi li għandna qudiemna. Kull min jagħmel id-dover tiegħu u hemm ħafna jgħin biex titgerbeb il-ġebla mid-daħla ta' dan il-qabar. Imma llum aħna l-insara qegħdin niċċelebraw dan l-avveniment straordinarju ta' binalla magħmul bniedem li aħna sallabnieh, ikkundannajnieh għal-pina u għal-mewt li żjed ħarxa, u risposta tal-missier għal dan kollu, għal tant mibeda, għal tant kefrija, kienet risposta ta' mħabba. Il-qawmien ta' ibnu mill-imwiet. Ix-xhieda jaraw il-ġebla imgerba, jaraw il-qabar vojt, żagħżugħ liebes libsa bajda, bħalma bajda kienet il-libsa tal-mulej meta der fil-glorja tiegħu quddiem 3 xhieda magħżula, jgħidilhom xejn la tinħastu. Qegħdin tfittxu lil Ġesu ta' Nażaret li kien imsallab. Qam mill-mewt mhuwiex hawn. Il-qabar miftuħ huwa sinjal li l-mulej rebaħ, mhux bl-arroganza jew bil-vjolenza, imma billi jagħti destin straordinarjament ġdid lill-umanità. Ir-rebħa fuq il-mewt. Jekk hemm xi ħaġa li qiegħda tinkwetana f'dan il-kuntest tal-pandemija, hija li aħna hemm bżonn nagħmlu kull ma nistgħu biex il-ħutna, mod speċjali l-anzjani u l-vulnerabbli, niskansawhom mill-mewt. Imma aħna nafu li din il-marda rrieda tolqot kif trid u lil min trid, u li hemm vittmi wkoll ta' età żgħira. M'hemm l-ebda kategorija li mhix qiegħda fil-periklu li tidħol f'dan isqaq bla żbokk. U llum il-mulej rxoxt xi jrid jgħidilna? Jrid jgħidilna li aħna l-komunità li temmen fih imsallab u rxuxtat ma nistgħux ninsew li l-qawmin tiegħu huwa ħaġa waħda mal-misteru tal-mewt tiegħu. Hija risposta feliċi li nixtiequ l-koll għal kull wieħed waħda minna f'kull tip ta' ċirkostanza. Bħalma ħabbar id-djaknu
fil-bidu ta' din il-liturġija solenni. Dan il-misteru ta' dan il-lejl qaddis huwa l-mument fejn il-Knisja titlob li jinqeret il-ħażen, titnaddaf kull ħtija, jissaffa kull min waqa' fi dnub u jimtela bil-ferħ kull min hu mnikked. Fi kliem ieħor, dan il-lejl qaddis huwa lejl ta' tama. Huwa lejl li jiġi biex jagħmlilna kuraġġ. Huwa stedina lil kull persuna ta' rida tajba biex tħares lejn il-futur fid-dawl tal-mulej imsallab u rxuxtat. Il-komunità nisranija taf li l-mulej tiltaqa' miegħu misallab f'ħutna li għandhom l-iżjed bżonn. Dawk li semmihomna hu stess, kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont eri u libbistuni, kont marit u ġejtu żuruni, kont il-ħabs u ġejtu tarawni. Għaliex hu għadu msallab f'dawn ħutna u jirxoxta fihom permezz tal-imħabba tagħna. Jekk dan l-għajt irid ikun ġie għal xi ħaġa, jalla jiġi biex dan il-misteru tal-għajt bil-qawwa tiegħu jgħinna biex jinqeret il-ħażen, titnaddaf kull ħtija, jissaffa kull min waqa' fi dnub u jimtela bil-ferħ kull min hu mnikked. Illum il-komunità nisranija terġa' tiġġedded. Fil-bidu, fil-bib ta' dan il-katedral, berikna nar ġdid. F'dawn il-ġranet ħsibt b'żewġ ħuġġiġat, nar imqabbad. L-ewwel wieħed kien in-nar li qabdu l-qaddejja fil-bitħa tad-dar tal-qassis il-kbir. Kien il-bart u kellhom bżonn il-ken ta' sħana tal-ħuġġieġa. Pietru wkoll mar ħdejha. Kienet il-ħuġġieġa ta' swit il-qalb li ġalitu jiġħad lill-mulej bil-biża', imma wkoll li fid-dawl tagħha iltaqa' mal-ħarsa tal-mulej, ħarsa ta' ħniena u ta' mħabba. U l-ħuġġieġa l-oħra kienet dik li ħejjew il-Maltin biex jilqgħu lil Pawlu l-Apostlu missierna u l-275 persuna oħra miegħu li ġew fi gżieritna bħala nawfragi għax il-vapur tagħhom inkalja hawnhekk. Ħejjejnielhom ħuġġieġa għax kienet ix-xita u kien il-bart. U permezz ta' dik il-ħuġġieġa Pawlu ra il-qalb tagħna u aħna rajna il-qalb tiegħu. Għaliex beda jgħin jiġbor it-skuk u li falli kien hemm ma' waħda minn dawn it-skuk qabdet ma' jdejh. Bil-qawwa tal-mulej li wiegħed li l-kelma tiegħu tissieħeb ma' sinjali qawwija farfar il-lifa u ma ġralu xejn. Dan ukoll l-effett tal-għajt.
tal-qawwa ta' Ġesu li quddiem il-gidma tal-ħażen, il-velenu tal-mibeda jatina ir-risposta tal-fejqan. In-nar il-ġdid li berikna jalla jkun ħuġġieġa li fih naraw il-ħarsa ta' Ġesu tiltaqa' magħna aħna li niġħduh li kultant insibuha diffiċli narawh f'minu tassew imsallab illum anke jekk hu f'nofs ta' baħar. Jitqalleb mal-mewġ. Dik il-ħuġġieġa tlaqqana ma' dik il-ħarsa. Dik il-ħarsa ta' ħniena u ta' maħfra. Imma dik il-ħuġġieġa wkoll tfakkarna li aħna għandna qalb tajba. Li hemm bżonn nibqgħu nixeluha dik il-ħuġġieġa li tilqa' li ssaħħan bl-imħabba. U l-mulej jaf ineħħi l-velenu mill-gidma bil-gidma tal-ħażen, mill-gidma tal-gidma u jatina tassew il-ħelsien. Illum aħna niċċelebraw il-qawmin tiegħu mill-imwiet. Nitolbuh li jgħallimna l-istil tiegħu. Kissirnieh, farraknieh, bżaqnielu, sallabnieh, tilnieh. U jqum il-mewt biex jatina il-maħfra tiegħu, il-paċi tiegħu. Kemm għandna x'nitalmu f'din l-iskola ta' mħabba li huwa l-misteru tal-għajt. Ħuti eżis, nitolbu lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex isawwab il-grazzja tiegħu fuq dan l-ilma. Ħalli daw kollha li fih jitnislu mill-ġdid jingħaqdu fi Kristu mal-ulied adottivi ta' Alla. Samario Malla, San Michiel, Angeli Addisa Talla, San Juan Battista, San Giuseppe, San Pietro, San Paolo, Sant'Andrea,
Santa Maria Maddalena, San Stefano, Sant'Ignazio d'Antiochia, San Laurens, San Cosmo, San Damian, San Sebastiano, San Rocco, Santa Perpetua o Santa Felicita, Santa Agnese, Santa Agata, San Gergor, Santo Estin, Santa Atanasio, San Basilio, San Martin, San Benedetto, San Francesco, San Domenico, San Francesco Saverio, San Giovanni Maria Vianney, San Carlo Borromeo, San Publio, San George Preca, Santa Catarina ta Siena, Santa Teresa ta Gesù, San Anton Maria Zaccaria, San Giuseppe Moscati, San Riccardo Pampuri, Beato Nazio Falson, Beata Deodata Pisani, Addis incollata alla, Urini namana, min kul deni, min kul dnub, mil mewta dejjem, bl-inkarnazzjoni tiegħek, bil-mewt u l-qawmin tiegħek, bl-ispirtu
l-Ispirtu Santu li xerrit fuqna. Li namidim bi. Għaddes bil-grazzja tiegħek dan l-ilma tal-Mammudija, għatweli ġdid ta' wlidek. Ismana nitolbuk mulej. Ġesu iben Alla l-ħaj. Ismana nitolbuk mulej. Kristus mana. Kristus mana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, kun magħna bil-misteri tal-imħabba tiegħek bla tarf. U ibat l-ispirtu tal-adozzjoni biex toħloq popli ġodda li jiġu mwielda għalik fil-fonti tal-Magħmudija. Biex dak li se jseħħ bil-qadi umli tagħna iseħħ tassew bil-qawwa tiegħek tal-għaġeb bi Kristu Sidna. U Alla b'qawwa li ma narawiex bil-għajnejn tal-ġisem, int ħejjejt l-ilma li inti ħlaqt biex juri l-grazzja tal-Magħmudija. Fil-bidu tad-dinja l-Ispirtu tiegħek infirex fuq l-ilmijiet biex sa minn dak iż-żmien stess l-ilma jieħu fih innifsu il-qawwa li tqaddes. Fl-ilma tad-duluvju inti tajtna sinjal ta' twelid ġdid biex bil-misteru tal-istess ilma jinqerdu drawwiet ħeżiena u jitnislu id-drawwiet tajba. Inti għaddejt lill-uliet Abram fl-inxief minn fost il-baħar tal-qasab biex il-poplu tiegħek meħlus mill-jasal tal-Farawn ikun xbija minn qabel tal-poplu Muhammad. Ibne Ġesu Kristu Sidna wara l-Magħmudija tiegħu minn Ġwanni fl-ilma tal-Ġordan kien ikkonsagrat minnek fl-Ispirtu Santu. Waqt li kien imdendel mas-salib ħareġ minn ġenbu ilma imħallat bid-demm. U wara li qam mill-imwiet ordna lid-dixxipli tiegħu qalilhom morru għallmu l-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Ħares mela mulej lejn il-Knisja tiegħek
u jiftħilha l-għajn tal-ilma tal-Magħmudija. Għamel dan l-ilma jilqa' fih il-grazzja ta' ibnek mill-Ispiritu Santu biex il-bniedem li inti ħlaqtu xbiha tiegħek jinħasel minn kull tidnis qadim ta' dnub permezz tas-sagrament tal-Magħmudija u mill-ilma u l-Ispiritu Santu jirxoxta bħala iben ġdid tiegħek. Nitolbuk mulej biex il-qawwa tal-Ispiritu Santu permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna tinżel fl-ilma ta' dan il-fonti. Biex daw kollha li bil-Magħmudija jindifnu fil-mewt ma' Kristu iqumu miegħu għal ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Ħuti eżis bil-misteru tal-għajt, aħna nfinna ma' Kristu fil-Magħmudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Issa li temmejna tħejja tagħna matul ir-Randan, inġeddu l-wedid tal-Magħmudija mqazza li bihom darba ċħadna lix-xitan u l-emil kollu tiegħu u tajna kelma sħiħa lill-Alla li naqdu lilu fil-Knisja imqazza Kattolika. Għalhekk, tiġħdu l-dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' wlied Alla. Tiġħdu lill-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx fuqkom. Tiġħdu lix-xitan li anqal u jħajjar għad-dnub. Temnu intom f'Alla l-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Temnu intom f'Ġesu Kristu, Ibnu l-Waħdini u Sidna, li twilet minn Marija Verġni, bata u miet u difnuh, qam minn bejn l-imwiet u jqiegħed in-naħa tal-lemin tal-Missier. Temnu fl-Ispiritu Santu, fil-Knisja mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. U Alla li jista' kollox Missier Sidna Ġesu Kristu li nissilna mill-ġdid bl-ilma u l-Ispiritu Santu u tana wkoll il-maħfra ta' dnubietna. Iħarisna bil-grazzja tiegħu f'Ġesu Kristu Sidna
għal ħajja ta' dejjem. Ħuti eżis, dan l-ilma li se nroxxu fuqna ifakkarna fil-mamudija tagħna. Ejju nroddu ħajl lill-Alla l-Missier tagħna. U bil-qawmin ta' ibnu mill-imwiet fil-mamudija tagħna li jkollna sem mill-ħajja ta' dejjem.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missir li jista' kollox. Ilqa nitolbuk mulej it-talb tal-poplu tiegħek flimkien mal-offerti għal dan is-sagrifiċċju li kien mibdi bil-misteru tal-għajt u għamel li l-istess sagrifiċċju ikunilna ta' għajnuna għal ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfaw lubna l-fuq. Nizuħaj l-mulej Alla tana. Sewa u xira tassew mulej, tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tana, li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar inxandru f'dan il-lejl, li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tana. U l-ħaruf tassew li neħadnu bit tad-dinja, bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-għawit tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda jtennulek. Sanctus Dominus
Missir ħanin, mit-ċokontana nitolbuk, bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għal-jom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma wresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin ma' Knisja kollha f'ċirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-lejl qaddis tal-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu fil-ġisem mill-imwiet. Inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Om l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprianu, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom għajna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofru ilek ukoll fisem dawk li jogħġbok tnissel mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu u taħfrilhom dnubietom kollha. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Għażiż Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħalħobs li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajnieh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Għażiż f'idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr birek tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalejk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek. Aħna namlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Nofru lis-seb tiegħek bla tarf, mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa, bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u slim. Ilqaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abram u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċċo kontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema. Biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek, nimtlew kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-mamudija u qegħdin nistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu, il-għena, id-dawl u s-sliem. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Injazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet ta' dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdajt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
kien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu xerret fina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek u bħalma tmajtna bis-sagrament tal-għajt hekk ukoll fit-tjieba tiegħek għamel li aħna nkunu l-koll qalb waħda bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Lilkom l-inġbartu hawn illum għal din il-festa solenni tal-għajt. Alla li jista' kollox jagħtikom il-barka tiegħu u fil-ħina tiegħu jaħariskom minn kull tiġrib ta' dnub. U li ġedditkom għal-ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' ibnu l-waħdini mill-imwiet, iwettaqkom fit-tama tal-ħajja bla tmiem. Bħalma fakkartu bil-ġabra l-passjoni tal-mulej u issa qed tifirħu bil-festa tal-għajt. Iwassalkom ukoll bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-għena ta' dejjem fis-sema. U l-barka ta' Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqkom u tibqa' magħkom għal dejjem. Et missa est, alleluia, alleluia.
9:30 biex flimkien niċċelebraw l-għajt tal-qawmien tal-mulej mill-mewt u r-rebħa fuq is-seta tal-ħażen. Grazzi tal-li kontu magħna. Il-lejl it-tajjeb lil kulħadd.